L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum il-ħamis 9 ta' Diċembru, immexxija minn Dun Anton Gallia Skanura, li ġie ordinat saċerdot 23 sena ilu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'dawn il-ġranet qegħdin nisimgħu kliem ta' kuraġġ, niftakru li Alla huwa qrib, mod speċjali dawk li qegħdin f'sitwazzjoni ta' tbatija, jew għaddejjin minn xi tiġrib, jew xi forma ta' faqar fil-ħajja tagħhom, anki dawk in-nies li forsi d-dinja twarrabhom, u niftakru li Alla huwa Salvatur illi jeħles lil dawk illi fil-ħajja ikunu għaddejjin minn xi forma jew oħra ta' tiġrib. Ejja għalhekk f'din il-quddisa inġeddu il-fiduċja tagħna f'Alla u nibdew billi quddiem Alla narfu li aħna mitinbin u nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom futi, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal il-fema tagħna mulej biex inħejju triq lill-ibnek il-waħdini, ħalli bil-miġġija tiegħu fostna jisħoqilna naqduk qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Jiena l-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idejk il-leminija u ngħidlek, tibżax jiena l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn ta' dudu fl-art, intom bnedmin ta' Iżrael. Jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jien nagħmel minnek romblu ta' driż ġdid, jaqta' u kollu snin. Inti dress il-muntanji u tfarrakhom, u l-għoljiet tagħmilhom ħlief. Inti dderrihom u r-riħ iġorrhom, u r-riefnu jxerridhom. Imbagħad inti tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sinhom niexef bil-għaġġ. Jiena il-mulej nismagħhom. Jiena Alla ta' Iżrael ma ninsihomx.
Xmajjar ta' ilma mfawwar fuq l-għoljiet erja u għajjun f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa fejjun ta' ilma. Inxetta l-ċedri fid-deżert, il-gazzi u r-riħan u s-siġar ta' żebbuġ. Intella ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Ir-raddu ħajr lill-Alla. Il-mulej twajjeb u ħanin. Il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u mbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, ċubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-satna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-sartna tiegħek. Sartnatek hi sartna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Il-mulej twajjeb u ħanin. Qatru smewwiet mill-loli u jiraħxax isħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: tassew ngħidilkom li fost u li tin-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna ta' smewwiet huwa akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, is-saltna ta' smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bis-sħiħ għaliha u dawk li jitħabtu bis-sħiħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni, dan hu Elija li għandu jiġi. Min għandu id-dnejn ħajisma'. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu llum jagħmlilna kuraġġ għax jgħidilna illi biżżejjed tkun li ċkew wieħed fis-saltna ta' Alla biex tagħmel bidla fid-dinja. Aħna deħlin għal dan iż-żmien tal-miliet, żmien illi iħeġġiġna jistidilna jinbuttana biex nagħmlu bidla fid-dinja u inissel f'qalbna x-xewqa illi d-dinja tkun iżbaħ, tkun iżjed aħna l-insara ngħidu kif jixtieqha Alla. Dinja fejn anke minn ma jemminx jixtieq li ngħixu ta' aħwa, illi naħsbu fil-fqir, f'min qiegħed ibati, f'min qiegħed fir-riskju illi d-dinja tinsieħ jew twarbu. U forsi aħna ngħidu ma jinx nista' nagħmel, x'bidla nista' nagħmel fid-dinja biex l-affarijiet isiru aħjar. Mela jiena niswa għal xi ħaġa. Vera li d-dinja missa tinbidel biż-żejl, imma fil-Vanġelu Ġesu jgħidilna anzi li s-saltna ta' Alla tinbena bit-taħbit bix-xogħol qiebes. Dini l-ħolma ta' Alla smajnija fl-ewwel qari. Fl-ewwel qari jgħidilna illi d-deżert jinbidel fadira, jiġifieri li d-dinja tinbidel mill-qiegħ. U din mhix ħolma illi se ssir realtà waħedha, titlob nies li ixamru l-kmiem illi jgħixu b'mod differenti. U fil-Vanġelu Ġesu jsemmi bniedem, anzi tnejn, illi jgħixu hekk lil Elija fir-Rabta l-Qadima u lil Ġwanni l-Battista. Ġwanni li fil-ħajja irriskja li jkun differenti għaliex emmen fil-ħolma ta' Alla. Emmen li l-ħolma ta' Alla li smajnija fl-ewwel qari tista' ssir realtà. Issa aħna jista' jiġrilna li naqtaw jisna u nitażnu. Jew forsi ngħidu li xejn mhu se jinbidel, jew inkella jekk xi ħaġa se tinbidel,
ngħidu żgur li mhux se nkun jien illi nbiddilha, mentri llum fil-Vanġelu kollu, insomma, jistedinna għat-taħbit illi nibdew minn bidliet fil-ħajja tagħna kif għamel Ġwanni. Ma nibżawx mit-taħbit. Saċerdot Taljan, Don Milani, kien jgħid li sakemm hemm it-taħbit, hemm it-tama. Sakemm fid-dinja hemm nies illi lesti jitħabtu għal dak illi jemmnu fih, lesti jistinkaw jagħmlu sagrifiċċju għal valuri illi jagħtuhom importanza, allura hemm tama illi d-dinja tinbidel. Ma nħallux il-biża' tirbaħna. Fl-ewwel qari tirrepeti ruħha darbtejn. U Alla li qed jitkellem. Tibżax għax jien l-għajnuna tiegħek. L-affarijiet jinbidlu. Imma mhux għax aħna kapaċi, jew għax aħna qawwija, jew inkella forsi għax aħna għandna xi proġett biex insalvaw id-dinja. Id-dinja mhux se nsolvuha bil-ħolm tagħna, imma il-ħolma ta' Alla li ħafna aqwa minn kwalunkwe ħolma illi jista' jkollna aħna. Fil-Vanġelu għandna l-proġett ta' Alla għad-dinja, il-Vanġelu kollu. Nibdew ngħixuh ftit, imma nibdew. U ma nħallux il-biża' taħkimna, mhix kwistjoni li ma tħoss biża' għax anki Ġesu ħass il-biża' meta kien fil-Ġetsemani, però ma ħallix il-biża' tmexxih. Immaġinaw kemm kienet tkun differenti l-istorja kieku Ġesu u nies kbar li ġew qablu jew warajh ħallew il-biża' tmexxihom. Laqqas mi li naħsbu li aħna f'saħħitna. Alla l-għajnuna u s-saħħa tagħna u bil-qawwa tiegħu ikollna l-ħila nagħmlu affarijiet kbar. Ġwanni għamel żmien jipriedka, però ma bidilx id-dinja, imma żera żerrija. Bidel il-ħajja tal-ftit nies li ltaqa' magħhom illi imbagħad huma stess forsi bidlu l-ħajja ta' oħrajn. Il-Papa Franġisku jgħid jekk jirnexxieli ngħin imqar persuna waħda tgħix aħjar, dan hu diġà biżżejjed biex jiġġustifika il-don ta' ħajti. Ġesu ifakkarna li aħna l-kol importanti biex nibnu s-saltna ta' Alla, ejjew naħdmu biex ngħinu lil ħajja ta' xulxin issir aħjar. Inkunu Ġwanni u Elija għal xulxin. Jiġifieri nies illi nippreparaw il-xulxin biex ikun hemm triq biex Alla jkun jista' jidħol fil-qalb tal-bniedem. Niftħu qalbna għal xulxin. Mhux se nbidlu id-dinja, forsi, imma żgur nistgħu nibdlu l-ħajja, kif jgħid il-Papa, ta' mqar persuna waħda. U meta nagħmlu hekk, napprezzaw lil nafusna u nindunaw li anki bil-ħajja ċkejkna tagħna Alla jista' jagħmel ħwejjeġ kbar. Alla u qalbu tajba idum biex jadab u kollu modrija. Ejjew nitolbu f'fiduċja. Nitolbu għal dawk li jaħsbu li Alla ma jimpurtax minnhom sabiex jarfu lil Alla bħala missier tajjeb li jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li ħadmu s-seta u għandhom il-ġid sabiex ikunu sensittivi għad-drittijiet u l-bżonnijiet tal-fqar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal profeti li għaw fostna sabiex ifakruna li aħna għandna nitkellmu u niddefendu lil dawk li huma bla leħen jew f'xi forma ta' jasar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex ikollna l-fidi u l-kuraġġ tal-Battista sabiex insibu qawwa u kuraġġ f'mumenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier li tat il-ħajja u l-għajn tat-tama. Isma' t-talb li aħna nagħmlulek bil-fidi. Ibgħat l-Ispirtu Santu biex jiftaħ qalbna għal miġja ta' ibnek li sar wieħed minna u issa jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna wa Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna. U għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li jint tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura fqira ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kuwlu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema igra fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej l-misteri li għalihom inġbarna ikunu taġita lina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li għaddi
minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Dun Anton Gallia Skanura. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna tal-Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi tagħlim mill-Papa Franġisku mill-isqfijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna li rikolla speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li tulet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li turet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, iħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-riħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema iqda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfur il-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu tulet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-riħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema iqda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mrejmjek,
imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li tweled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, iħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina opija u ħelwa Verġini Marija. Itlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfur il-minuħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mrejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Il-litanija Lawretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla.
Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-qtajja tas-sema itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqadsa u immakulata kunċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.